yerleşti. Ser yerleşti. Permesta zaza. Ser yerleşti. Permesta lanziani. Ser yerleşti. Permesta dawk illi llum qegħdin fil-ħabs. Ser jirnexxi permezz tal-pulizija. Ser jirnexxi permezz tal-ġudikanti. Ser jirnexxi permezz tas-single mothers u single fathers. Ser jirnexxi bin-nazzjonalisti. Ser jirnexxi bil-laburisti. Ser jirnexxi dawk kollha li ma għandhomx partit. Imma għandhom ħaġa waħda marbuta ma' album. Il-bandiera Maltija bajda u ħamra. L-iktar proposti li jiena nara li huma tajbin li qed jipprovajam il-Partit Nazzjonista huma dawk marbuta illi tejn in-nies li qegħdin fil-faxxa t'isfel fis-soċjetà. Jew aħna qegħdin ngħidu illi din il-paga, il-lum, il-paga minima jeħjar il-living income, għandha tkun minn tal-inqas 1000 euro fix-xahar. Il-wada hija ċara. Gvern ġdid nazzjonalista ser ikun qed irodlu klura kull ċenteżmu, ser inkunu qegħdin nitnu f'kull kont. F'kull kont hemm madwar 100 u madwar 130,000 kont differenti domestiku. Aħna ser nitlu, ser nirrevedu f'kull kont mill-2013 sal-għada tal-elezzjoni ġenerali jew sa meta jinbidel il-mekkaniżmu jekk il-poplu jagħti fiduċja lill-Partit Nazzjonalista u kull min ħallas iżjed milli suppost gvern ġdid nazzjonalista irodlu klura dak li ħallas iżjed għax dawk mhumiex la tal-arms. La tal-elektrogas, la tal-Enel Malta, dawk huma tiegħek, dawk int ħallas iżjed għalihom u inti għandek toħodhom lura. Tat-tabib xejn għall-anzjani, għall-pensjonanti, li inti pensjonanti staċċempel it-tabib tiegħek u jieħu ħsieb għall-gvern. Apparti proposta oħra relatata wkoll mal-pensjonanti fejn iż-żieda tal-gvern tkun doppja, jiġifieri jekk il-gvern jagħti 3 euros, il-pensjonanti jieħu 6.